Ikomplu l-appelli tal-membri tal-Gvern Soċjalista Malti biex l-abort jittella fuq l-aġenda nazzjonali u jkun diskuss pajjiżna. Mistoqsi minn Net News issa anke d-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn iddikjara ruħu favur diskussjoni fuq dan is-suġġett. Jiena nemmen illi iva kull suġġett illi huwa jitla fuq l-aġenda għandu jiġi diskuss b'mod illi huwa san, b'mod illi huwa matur. Dan l-għada l-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li issa jrid diskussjoni dwar l-abort. Suġġett importanti ħafna li il-poplu jimmeritaħ li jiddiskutih b'mod sobriu mingħajr ma noqogħdu nagħmlu stereotipi. Chris Fearn huwa l-istess persuna li fil-Parlament kien iddikjara li l-embrjun kull ma hu 8 ċelloli. Imma embrjun huwa 8 ċelloli. Embrjun ta' 3 ijiem meta jitpoġġa huwa 8 ċelloli. Ħalli npoġġuha in context. Embrjun huwa 8 ċelloli. It-tħassib tan-nies li l-abort jista' jiddaħħal f'Malta beda mindu sar magħruf li dan huwa inkluż fil-proposti tal-manifest tal-Grupp tas-Soċjalisti Ewropej li tagħhom il-Partit Laburista Malti huwa membru. Tħassib li kompla jiżdied ukoll wara li 3 membri parlamentari Ewropej Soċjalisti Maltin ivvutaw għal 16 darba favur l-abort. F'dawn l-aħħar sentej biss, id-delegazzjoni tal-Partit Laburista inkluż għal 16 darba ivvutaw favur l-abort. Minkejja dan it-tnejn il-Prim Ministru Joseph Muscat saħansitra ddikjara li dan it-tħassib tal-Maltin fuq l-abort huwa biss ħmerija u ma kkundannax il-vot ta' Marlin Mizzi, Alfred Sant u Mirjam Dalli.